Wara ġimgħa ta' festa, ħafna mid-dilettanti jerħula lejn xi bajja għax-xalata, dan biex jistrieħu mill-jiem impenjattivi li ġib magħha l-festa tar-raħal. Iżda qal tal-armar ir-realtà hija totalment l-oppost. Fil-Birgu, post magħruf għal din it-tradizzjoni, kollox kien żarmat sal-għada tal-festa f'nofsinhar. Ftit sigħat wara li kien iċċelebrat il-jum ta' San Lawrenz, tkellimna ma' Christian Raġġo, membru attiv ta' din il-festa. Aħna San Lawrenz jidħol fi-11 ta' filgħaxija, fl-10 ta' wissu, u nagħtu ċans dik is-sija u f'nofs il-lejl nibdew nżarmaw. Din is-sena sal-4:30 kellna drab kollu ġewwa, ġifieri bil-pavaljuni tal-pittura, pavaljuni żgħar, kollox, id-drab kien kollu ġewwa. Mbagħad kif spiċċajna drab, badna nżarmaw l-istatwi, daħħalna l-istatwi kollha, bħalissa qegħdin nerfgħuhom u għandna gruppi ieħor li bħalissa qiegħed iżarma xi ftit kolonni li rrestawrajna din is-sena. Matul il-lejl ta' żarmar, madwar 50 ġirbi jkunu mifruxa mal-lokalità biex iżarmaw 300 biċċa ta' drab mat-toroq tal-Birgu kollha. Staqsejna x'inhi r-raġuni għal din l-urġenza. Apparti illi 15 oħra issa jkunu festa oħra, aħna nħobbu l-armar, nħobbu nibżgħu għalih, allura kull armar wara l-10 ta' wissu u qiegħed barra huwa żejjed. Allura kemm jista' jkun nippruvaw nżarmaw malajr, kemm biex nifrankawlu x-xemx kif ukoll tista' tgħid li ġieli wkoll għamlet xi xita wara San Lawrenz. Allura kemm jista' jkun nżarmaw malajr anke ħabba l-elementi tat-temp. Dak li seħħ fil-Birgu f'temp ta' ftit sigħat huwa xhieda ċara tal-impenn ta' dawk li f'pajjiżna jaħdmu biex iżommu tradizzjoni ħajja.